Il-budget li se jiġi ppreżentat nhar it-tnejn li ġej se jkun wieħed li jibqa' jsostni lill-familji b'mod partikolari dawk l-aktar vulnerabbli u lin-negozji. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela matul laqgħa ta' konsultazzjoni mal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji dwar il-budget għas-sena d-dieħla. Il-Prim Ministru Robert Abela fisser il-perjodu ta' wara l-pandemija bħala perjodu importanti hekk kif setturi ewlenin tal-ekonomija Maltija bdew jirkupraw ewlenin fosthom it-turiżmu u s-suq tax-xogħol. Tenna li issa il-pajjiż jeħtieġ li ħares il-qudiem u li jittieħdu deċiżjonijiet immirati li jtejbu il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Dr. Abela elenka numru ta' riformi u inizjattivi biex jissaħħaħ is-suq tax-xogħol, semma riformi fl-istupendi, iċ-ċentru tekniku ta' snajja ġdid fl-Emcast u l-introduzzjoni tal-Skills Passport fil-qasam tal-ospitalità. Dwar l-inflazzjoni il-Prim Ministru qal li fil-budget li ġej il-Gvern se jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli, miżura li se tkun qed tolqot kemm lill-familji kif ukoll l-istudent tan-negozji. Dwar l-iżviluppu l-bini, il-Prim Ministru qal li anke dan is-settur għandu irwol fit-tranzizzjoni ekonomika li għaddej minnha l-pajjiż għall riforma fil-liċenzjar tal-kuntratturi ibidla akkumpanjata minn serjetà u rispett fulan tax-xogħol lejn il-ħaddiema u l-ġirien u temm jgħid li bħalma tkellem dwar diversi proposti ma' persuni ġejjin minn faxex differenti tas-soċjetà, hekk ukoll se jkun qed jisma' lill-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji biex flimkien iwasslu it-triq il quddiem. Preżenti għal din il-laqgħa ta' konsultazzjoni kien hemm il-Ministri Clyde Caruana u Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul u d-Deputati Alex Muscat u Katja De Giovanni.